Il-ħadd li għadda l-Gazzetta Malta Today żvelat dokumenti li juru qoti ta' commissions għax-xiri taż-żejt mill-Ena Malta. Jirriżulta li waqt li kien membru tal-Kumitat tax-Xiri taż-Żejt tal-Ena Malta Frank Sammut kien qed jirċievi commissions mingħand il-kumpanija Trafigura, kumpanija li kienet qed tbigħ iż-żejt lill-Ena Malta. Fl-aħħar sigħat iżda sar magħruf li 20 sena ilu l-istess Frank Sammut kien diġà issemma fittra mibgħuta lill-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni brabta ma' każ simili ta' tixħim ukoll fuq xiri taż-żejt mill-Ena Malta. Fittra datata 12 ta' April 1993 il-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni kienet informata b'dettalji marbuta mal-kumpanija Tempo illi dak iż-żmien kienet tingħata l-kuntratti għax-xiri taż-żejt mingħand l-Ena Malta. Fl-ittra jintqal kif Frank Sammut illi dak iż-żmien kien membru tal-Bord tal-Ena Malta responsabbli mix-xiri taż-żejt kien għadu kif irċieva dokument mingħand din il-kumpanija Tempo fejn kien informati li kienu ġew trasferiti flus f'kont bankarju f'bank barra minn Malta. L-ittra mibgħuta lill-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni semmi wkoll kif Frank Sammut kien mar l-Iżvizzera biex jiġbor il-flus iddepożitati f'dan il-bank u kif kien se jerġa' jmur l-Iżvizzera biex jinnegozja x-xiri taż-żejt. L-ittra tistaqsi jekk kien se jmur jagħmel dan fl-interess tiegħu jew fl-interess tal-Ena Malta. Fl-istess ħin il-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni kienet qalet illi ma sabiex ħiel li jikkonferma dak li jinkiteb f'din l-ittra, kienet żiedet illi l-ittra iżda kienet inkitbet minn xi ħadd illi kien jaf sewwa x'kienet jgħid. Il-Kummissjoni kienet irrimarkati li sabet affarijiet fil-proċedura li kienet qed tintuża mill-Ena Malta x-xiri taż-żejt illi kienu jagħtu lokal possibilità ta' abbużi. L-istess Kummissjoni kienet ipproponiet li kellu jsir studju minn nies indipendenti sabiex jiġu identifikati joqsma illi rridu jiġu irranġati f'din il-proċedura. Nhar il-Ħadd 20 sena sħaħ wara li kien ippubblikat dan rapport mill-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni, il-Gazzetta Malta Today ippubblikat dokumenti ġodda li jikkonfermaw tixħim fix-xiri taż-żejt mill-Ena Malta lura fl-2004 illi fih kien hemm involut Frank Sammut, l-istess persuna illi kien diġà semma brabta ma' tixħim simili fl-1993. Madankollu l-Prim Ministru Lorenz Gonzi iktar kmieni din il-ġimgħa qal li huwa qatt qabel nhar il-Ħadd ma kien semma b'każi ta' tixħim u commissions fix-xiri taż-żejt mill-Ena Malta.